L-awkom, eżistana t-ni parta dal-programma, jew għandi, Fader Hejtins, fekajt innata jibħafna fil-bidu dwar id-dija u l-frijaj u fitta qabel ma morna għal-break tajt spiegazzjoni tajba l-frott li ġessu jistenna minn kull wieħed waħda minna l-Kattoliċi li demnu. Ġessu jgħid il-missier huwa l-bidwi. X'jagħmel bħala bidwi għal din id-dinja? Mela, Ġesu kif qed inti wara li jgħid li huwa d-dili aħna l-frijej, jgħidilna l-papa tagħna tas-sema huwa bidwi kemm sabiħa u sabiħa bidwi. Issa il-bidwi Ġesu jgħid li d-dili jagħmilha żewġ affarijiet jiżbora u jinaddafa. Issa ħana naraw daqsxejn xi jfissru dawn it-tnejn fid-dirja naturali, mbagħad naraw xi jfissru daqsxejn fil-ħajja spiritwali tagħna. Fil-mixja tagħna bħala bnedmin, bħala knisa, bħala nżara. Il-bidwi jagħmel iż-żabra biex tkun tista' tagħti frott iktar id-dilja għaliex kapaċi jibdew iħerġin ħafna affarijiet minn ġewwa fiha għax hemm il-ħajja. Però ma jħallux tikber mod sieħ. Issa l-enerġija tinħela f'affarijiet li joħorġu. Allura jaqtaħħom il-bidwi. Ħalli tkun tista' toħroġ iżbaħ id-dilja. Dik hija ż-żabra li anke aħna hemm l-istaġuni jien ma tantx nifhem fil-bidja ta' nkun onest. Imma meta nitkellem ma' xi bdiewa li nħu pjaċir ħafna nitkellem ma' nies. Il-bdiewa taf kemm huma nies sempliċi tom. U kemm jalmuni jien għandhom nies hekk ċerta fidi. U xi kuntant hekk inbagħad tiftit għalihom il-bdiewa u nixxek kemm xi bdiewa qed tarawni nixtieq insellmilkom nagħtikom ta' neqaminaw u napprezza ħafna x-xogħol li tagħmlu. U nixtieq ngħid hekk m'dim dixtaqsa l-programm ta' ma nixtieq ngħid xi drabi li bdiewa jħassra taddu minn żmien ibes li jibdew iħossu li s-suq popolari jieħdulhom ix-xogħol. Faċli ħafna l-affarijiet tal-mass production u x-xogħol li jagħmlu b'ħafna ħabba delegazzjoni finanzjarjament ma jrendilhomx daqshekk. U hija vera tbatija. U alla ħares però nitilfu ir-realtà tal-bdiewa tal-agrikoltura tal-Maltija u jiex ngħid proset u nissapportja kull min ikun f'xtieb ta' awtorità li jibqa' jissapportja l-bdiewa tagħna. Naħseb u importanti. U manka bħala knisja. Jiġifieri hija parti minn ħarsien tal-ambjent ukoll li nagħtu ċans l-bdiewa fix-xogħol tagħhom. Jiġifieri qabel tkellimt għaż-żabra, però li ngħadda fil-jiem meta għandek fera illi mietet mhix ta' tifrott jaqtaħħa għax hija mejta. Ħalli tkun tista' issalva id-dilja sieħa u mhux il-mewt li hemm fiha tibqa' tidħol u teqret id-dilja sieħa. Issa allura Ġesu qed jgħidilna l-isma' l-mister tagħna tas-sema kien xi magħna, aħna li aħna f'Ġesu meledna d-dilja veri huwa Ġesu u l-bqija tal-Knisja maquda ħaġa waħda miegħu li ma nistgħux nifirduhom. Ma l-missier xi drabi jiġi b'daqsxejn tanqas u jibda jiġi jiżbor u jibda jqaċċat, issa jeżisti jgħid. Kieku inti kellek tkun dilja u jiġi s-sur bidwi u jibda jqasqas tuħu pjaċir. Naħseb tgħid tajma. Forsi fejn hemm il-mewt tgħid għall-irwieħ l-ist minnha. Imma iż-żabra ssir fejn hemm il-ħajja. Iż-żabra ssir fil-parti tad-dilja li jkunu għadhom tajbin. Però mhux fosthom għax qed itelfu l-enerġija tad-dilja sieħa. U jekk tmur taqtaħħom jgħidu qajma tweġġa. Issa naħseb kieku aħna konna parti mid-dinja ma nħuddux pjaċir bil-bidwi dak il-ħin, forsi nieħdu pjaċir bil-bidwi meta jiġi jsaqqi, jagħtik il-fertilizer, jagħmel il-vitamini, jipproteġik mix-xemx, jagħmel il-kannizzata biex id-dilja kollha ma xiex iżżomm u tespandi, dak nħuddu pjaċir bihom. Imma l-azzjoni tal-bidwi li qaċċatu jiżbor ma nħuddux pjaċir biha. U anke aħna eżisti xi drabi ma' Ġesu. Aħna hekk, aħna rridu xi drabi l-Ġesu illi fissidna, illi fejjaqna, li għadirna, li ħenna lina, li ħobna, li ħfrinna, li hu paċenzja magħna, li għatina ċans nerġu' nibdew, illi hu ħsibna, aħna dak irriduh. Imma meta Ġesu jiġi biex jiżbor u biex iqaċċat mill-ħajja tiegħek, hemmhekk jibda da. Hemmhekk nibdew noħduha kontralla u hemmhekk walla li li nesini, u walla li li ma riċċaf bija, u walla li li saħħetni, u walla li li obodni, u walla ma jeżistix. Għaliex xi drabi l-mulej mhuwiex f'sietu ħnina biss.
Hemma xi drabi, jilek isma' qalbi, dil ħaġa mhijiex tajba f'posta f'ħajtek, għandek bżonn żebra, għandek bżonn naqtawha fil-laħam il-ħajdina, u jekk ma tagħmilx int, kapaċi jagħmilha huwa għalik. Xi drabi aħna ngħaddu minn ċerti esperjenzi fil-ħajja żis tiegħi. Illi donnok bil-fors ikollok iċċedi u taqtal barra ċerta ħażen. Issek dak li m'għamilx meta kont f'sensik, meta kont fl-aqwa tiegħek, meta stajt għamiltu bil-libertà, ikollok tagħmlu meta mrat, meta ddej minn kriżi. Hemmhekk ikollok titlaq ċerti affarijiet żien. Nagħtikom eżempju, jiena ntqajt ma' nies li fejn naf jien illi miraw il-pornografija u taf li huwa dnub, taf li mhux posta. Imma m'intx kapaċi, imbagħad tinqal għalhekk inkwiet fi żwieġ minħabba l-pornografija, għax il-mara jew raġel tweġġera u tagħmel dawn l-affarijiet u tgħidlek li taqlibi li ma stampa, li mhux vera tħobni, li qed tużani, jiena qed hemmhekk biss assess miegħek u xejn iktar. Mbagħad forsi tirrealizza u jalla tirrealizza, u mbagħad tgħid eħe, jridni naqtaħħa l-pornografija qed kisri l-żwieġ tiegħi jiena. Imma xi drabi qed taraw iż-żebra kif tiġi, tiġi daqsxejn b'mod ibes. Jiġi jekk mhux bis-sewwa bid-nowwa qegħdin tifhmuni jeżisti. Aħna din ma toġobniex. Imma r-realtà tal-ħajja hekk hi. Xi drabi il-mulejri tippermetti li aħna niġu fit-trabil. Hija trid ta' overdose biex tirrealizza li droga hija ħażin. Trid tindamdam u ssir żibel biex tirrealizza li s-sokor is-sakra u tibqa' tixrob sal 5 u 6 filgħodu hija ħażin. Tit naraw kilkem l-emerġenza ma terdej, jina naħdem hemmhekk, irridu naraw hemmhekk il-casualty, b'xi accident, biex tirrealizza li inti m'għandekx is-suq jekk xrobt, lo ħaġa m'għandekx ixrob mill-ewwel tisker, imma jekk dana ma tkomplix taffiġa. Jiġifieri aħna nibqgħu hekk aħna neżistijiej, imma il-mulej xi drabi jidħol bil-goff fil-ħajja tagħna, jippermetti daw it-tip ta' żebra fil-ħajja tagħna. Iktar sabiħ kieku aħna kienna noqogħdu bil-qiegħda ma' Ġesu fil-ħajja tagħna u ngħid imma jien x'inhu qed itellef milli jiena nikber b'mod sabiħ. Ħalli xi żabra għandha sens tajjeb eżistijiej. Iż-żabra m'għandix sens ħażin. Iż-żabra hija ġifieri isma' hemm potenzjal fik, hemm possibilità fik spiritwali, umana, soċjali li inti minħabba li qed taħli l-enerġija f'affarijiet oħrajn mhijiex toħroġ, inti tista' tkun ital qaddis. Hija qaddis, qaddis. Inti tista' tkun isbaħ fil-ħajja, inti tista' tkollok valuri aħjar. Inti tista' tkun raġel li tħobb iktar il-familja tiegħek, li tħobb iktar il-martek, il-żewġek, inti tista' tkun mara iktar dedikata għall-familja tiegħek. U alla jrid l-iktar possibbli minnek qalbi, mhux l-inqas. Alla li jħobbna u jridna ħajjin to the full fil-ħajja tagħna, il-potenzjal tagħna jrid jisplodih ġewwa fina fil-massimu, mhux fil-minimu. Imma aħna x'drabi naħlu l-enerġija tagħna f'affarijiet illi ma jagħmlunix daqshekk sbieħ, ma jħallunix daqshekk ħajjin. Dan huwa dnub, id-dnub huwa krwa. Alla jridna sbieħ, alla jridek sabiħ lilek, sabiħa. Ma d-dnub ikissrek, issa alla dak li hu ħażin li huwa mejjet fija, jrid jiġi jaqtaw il-barra. Jrid jaqtalek il-barra dak li lilek qed itelfek fil-ħajja. Issa ngħid, xi drabi dak li ma jagħmilx bis-sewwa. Ma xi drabi l-mulej daqsxejn goffu jagħmlu bid-nowwa u aħna ma toġobniex. Ejjew kif għandna ċans iżistijej nikkollaboraw ma' Ġesu u nkunu aħna stess, nikkollaboraw ma' dan il-missier li jrid inaddafna, jrid jagħmilna sbieħ. Dak kollu li f'ħajtek li forsi qed ittellgħu tniżżel. Issa ħanejdlek, kun onest, inti għandek bżonn lili dan il-ħin qod ngħidlek dawn l-affarijiet. Iva u le. Għaliex inti l-ispirtu tal-Alla li jammar fik lilek fil-kuxjenza tiegħek jurik u inti ma tafx il dik il-ħaġa mhix posta. U inti ma tafx dak iċ-chatting, dak iċ-chatting fuq il-Facebook, fuq l-internet, dawk il-messaġġi li qed tibgħat ħajġi ħajalluk. U inti ma tafx illi is-siti li qed tidħol fihom fuq l-internet ħajġbuk fl-ingwiet. U inti ma tafx li dak il-kafe u dak id-drink li qed tieħu mal-ħabib u l-ħabiba fil-break ta' parsi m'hemm xejn bejnietna, ta' parsi ħbib biss, u min tix tinduna li qed tibda relazzjoni oħra. Tinganna lilek innifsek, tgħid m'hemm xejn meta qalbek qed tħabbad u qed ittektek għal persuna li mhix martek u żewġek. Ma tafx int, qalbek ma tgħidlekx. Alla jkellmek fil-qalb tiegħek qalbi għax iħobbok jurik dan, imma għax qed tistenna li tiġi fl-inkwiet biex tirrealizza. Jekk tagħmel xi ħaġa, jew tibqa' għaddej bil-gass u mbagħad. Jiġifieri jeżisti jgħid.
dawn huma l-mumenti meta Alla jiġi ikellimna, il-kuxjenza tagħna, l-Ispirtu Santu jinebaħa u jurina fiex maħni sejrin tajjeb. U nix nagħmlukom kuraġġ. Kuraġġ iżisti jgħid. Jekk inti qed tinduna li hemm affarijiet illi se jdaħluk ġol ħajt, se jkerħuk, se jkisrulek iż-żwieġ, il-familja, l-karriera, l-futur, ir-relazzjoni tiegħek malla, l-komunità tiegħek, hija tibqax għaddej. Tibqax għaddej, iqaf, irrifletti, irrealizza. U xi drabi l-mulej jeżistej, għax iħobbok, għax iħobbok, mhux kif naraw aħna ma jħobbniex, għax iħobbna, jidħol bil-gof fil-ħajja tagħna. Alla pereżempju ma jmarraċ nies, alla ma jridx mart. Però kemm drabi l-mart huwa żabra fil-ħajja tagħna, kemm huwa tindifa, kemm nara nies l-isptar jiena f'materdej jeżistej, li fuq is-sodda tal-mart jiġu f'sensihom quddiem Alla u quddiem xulxin. Jirrealizzaw se jitilqu xi drabi mhux il-morda biss, xi drabi anke l-familjari, tirrealizzaw f'daqqa waħda il-min ħadd itlef, il-min qed titlef, kemm kont ilek il-bogħod minn Alla. Dawn huma żabra li xi drabi l-mulej jiġi, ejja u nħalluh ma nibżawx, dawn jista' jkunu mumenti ta' grazzi. U jien nixtamlilkom kuraġġ iżisti jgħid. Iż-żabra naf li tista' tkun jibsa. Alla naf li jista' jkun gof fil-ħajja tagħna, però naf li jħobbna u dan huwa l-ġid tagħna. Fader, fil-Vangelu sentenza, Ġesù jgħid li mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn. X'qed tfisser din, Fader? Il-mulej jgħidilna li mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn qed jgħidha bħala fatt li huwa vera. Aħna mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn, ma fuq xi qed jitkellem l-iktar. Fuq il-frott li aħna msejħin illi aħna nagħmlu. Biex ngħixu dawn kollu li għedna sissa. Ma nistgħux nagħmluh bil-qawwa tagħna, bil-forzi tagħna, bil-ħila tagħna biss. Amen. U dina għandna bżonn intambruha. Intambruha. U ntambruha sakemm nikkonvinċu ruħna. Għaliex aħna xi drabi għandna l-idea. Illi isma' jiena smajt il-kelma tagħha issa mmur ngħixha. Meta nagħmlu hekk jisna smajt il-Vanġelu u tlaqt il-barra mill-Knisja, ħammur ngħixu. Imma aħna ma tibqax hemm, aħna waranna l-Ewkaristija tqarbin, għaliex? Biex il-kelma li jiena smajt, issa nirċiv il-Ġesu biex itini l-qawwa ngħixha. Meta mill-kelma naqbżu għad-dinja għal barra u nimmissjaw naqbżu li nitqarbnu ċe din il-komunjoni, din l-għaqda tagħna ma' Ġesu, ma nifmux jekk naqbżu li jiena bil-kelma li smajt il-Vanġelu biex ngħixu jiena għandi bżonn il-grazzja tagħha, għandi bżonn l-għajnuna tiegħu, għandi bżonn il-qawwa tiegħu. U jina wek is-sien ix nagħmlu kom kuraġġ għaliex tant nies jaqtaw qalbhom u jeħlu fil-ħajja. Jaqtaw qalbhom u jeħlu fil-ħajja għaliex jaħsbu li jridu jagħmlu l-affarijiet huma bil-qawwa tagħhom. U dan mhuwiex il-Vanġelu, kieku huwa hekk, aħna nisimgħu l-Vanġelu u aħna nagħmluh bil-qawwa tagħna, għaliex ħabb tkun nisrani ta', ma di bżonn Alla f'ħajtek, tipprova tagħmilha int. Imma dak li għamlek nisrani li tirrealizza li t-tajjeb ma tagħmlux bil-qawwa tiegħek, imma huwek iridu l-umiltà. L-umiltà aħna nissupervi. Aħna nissupervi eżisti jgħid, ma rridu l-għajnuna ta' ħadd xi drabi, irrid nibqa' nagħmilha jiena anke jekk naffiġa, ma nitlobx xi min jgħini. Hekk. Xi drabi hekk aħna. U supervi bejnietna u supervi m'Alla. Li naħseb li jien m'għandi bżonn Alla, jien m'għandi bżonn il-kelma ta' Ġesu, jien m'għandi bżonn nitqarben. Oh, jina jken duħt, omma jow, jina vendi, jina bulin, jina xirin, jessa tara kem, tara, meta tibda tara s-saxħa tijak t-majna, meta tibda tara l-affari t-sfacċaw fil-ħajja, emmek tibda tinduna l-buli li jint u kem minti xejn. Ejja nkunu umli, l-umli huwa l-bniedem li għandu saqajh mal-art, huwa l-bniedem li jiex fil-verità. Is-superf ma jaċċettax il-Ġesù, is-superf ma jaċċettax li għandu bżonn l-Alla, is-superf ma jaċċettax li għandu bżonn l-ħadd ieħor, l-um li jirrikonoxxi li huwa jiżbalja, li huwa dajjef, li għandu bżonn il-Ġesù, li għandu bżonn il-Knisja, għandu bżonn is-sakramenti, għandu bżonn l-ħadd ieħor fil-ħajja tiegħu. Wara din il-kelma Ġesù qed jgħidlek, mingħajr ma tista' tagħmel xejn, inti din tarafa daqskemm inti konvint bl-umiltà sħiħa li int għandek bżonnu. Tasek sempliċi. Li int għandek bżonnu. Issa ħidilkom ħaġa s-istijaj, uħut minnkom forsi bħalissa, t-realizzaw li għandkom bżonn l-Alla.
forsi program wara ieħor, laqa wara oħra. Imma tibża tagħmel il-pass biex tersalih. Tibda tħossok, isma, dal-fader samxa x'insek ħadd ieħor ta' imma qed tgħidġi ħaġa bis-sens xi kuntant. Tgħidġi ħaġa bis-sens. Naħseb li imma dak il-pass nibża nagħmlu, illum nixtieq nagħmel kuraġġ in-min. Qed jaraf li għandu bżonn il-mulej, imma qed jibża jagħmel dak il-pass. Nifhimkom tagħli tibżaw tagħmlu ċerta pass għaliex xi kuntant issa tagħmel pass fid-dlam għax kif jiena naf issa, kif jiena drajt, imma biex nagħmel pass xi drabi naqta' nagħmlu dan il-pass li l-mulej għal raġunijiet differenti. Xi drabi jkunu affarijiet huma xejn imma jkunu ħafna, pereżempju ilek ma tmur il-Knisja. U issa kemm ħansiba bit-tqila u rrid noqgħod ma nafxiex u għax il-Knisja rrid naqbad il-karozza m'għandix kappella wara l-bib tad-dar, xi kuntant insib li xi ħadd ili ja fader il-laqat li tagħmel jiena n-naħa ta' Malta naħa rrid noqgħod ninżel dik in-naħajja daqsxi qrib tagħna. U ngħidilhom isma, is-sena l-oħra kont qed l-Italja nagħmel daw it-tip tal-laqat, grazzi tal-la ġew mijiet ta' nies għalihom. Uħud minnhom skantawni u tawni tal-ima, ħames sigħat karozza għamlu. Biex ġew għal daw il-laqat. Ħames sigħat, laqgħa ta' satejn u ħames sigħat lura. Tgħidli aħna m'aħniġ barra minn Malta, imma daw għarfu l-bżonn li għandhom tal-mulej u ħadu l-kedda biex ġew. Jiġifieri aħna m'aħniġux il-kedet u hija kamon m'aħniġ daw id-distanzi kollha. Liema knisja niggarantilkom illi ma tagħmilx nofsija u qed inkun ġenerus ta'. F'Malta għawdex ma tagħmilx nofsija barra li ma taħbaġġ ma xi kappella jew knisja. Ma tagħmilx nofsija, is-suq x'imkien, ħaġa fi tliet kwarti mingħajr traffiku aħna naqsmu Malta min-naħa l-oħra. Ma nagħmlux nofsija barra ma nintaqgħux ma' knisja. Jiġifieri jekk xi darbi tgħid xi knisja li bogħod tagħmel kuraġġ hija. Forsi ħaġa li tista' taqtalek qalbek u tgħid isma' qed inħoss il-bżonn tal-mulej, naf li għandi bżonn inqer, nitqarben, immur laqgħa. Imma ma nafx kif ħajħodun in-nies issa, forsi tħossok illi kif ħadd idħol iħarsu lejk. Jippuntaw subajk għax forsi l-mod kif intlibes, forsi għandek tpinġija, forsi qed stil taħajja li ma tistax tirra għandi ċerti affarijiet u tħoss li kif ħadd mur jiġġudikawk, allura tħoss il-bżonn imma hemm daw il-biżgħat. L-ewwel waħda ngħidlek esaġerajta, din ngħidlek għandek raġun. Iva, hi possibbli illi meta ħadd tagħmel il-pass ħassib min jitkellem fuqek jgħid issa ġie dan wara qalb id-dinja, issa ġie din xi qed tiġri ma dakhom għal ieħor, issa hija issa. Jiena ngħidlek inti ħadd tmur għal Ġesù. Ma ħadd tmur għal wiċċ ħadd. Tħallix il-biża ta' x'jista' jiġri. U naf li jista' jiġri, mhux ħanoqgħod ngħidlek ma jiġrix, naf li jista' jiġri, imma tħallix dik twessek. Bħala bnedmin, hawnhekk issa ridt ngħid il-bqija tagħna bħala komunità ta' nsara, anke aħna saċerdoti jeżisti. Ej jew ma nagħmluhiex diffiċli. Għal min il-grazzja tal qiegħda tmissu jixtieq jiġi lura. Jum ma namluwix diffiċli xi drabi jeżisti jgħid. Mhijiex fair. Mhijiex fair Alla jkun qed jaħdem fil-qalb tan-nies u mbagħad niġu aħna u nagħmluhom diffiċli. Aħna nkunxi li meta aħna nagħmlu hekk u nistgħu nkunu jien tal-ewwel wieħed. Qegħdin nirreżistu l-Ispirtu Santu? Qegħdin nifqu l-Alla li jaħdem fil-qalb tan-nies? U jekk inti saċerdot tagħmel hix diffiċli hemm li tiġi lura fil-komunità tiegħek, fil-parroċċa tiegħek. Intom missis parroċċani, nies tal-komunitajiet tagħmlu għalaq ħalqek ikdem il-sienek. Jekk ġie xi ħadd il-Knisja jgħidlu ma jiġi mhux titittejt fuq meta ġembek. Jekk m'int kapaċi toħuġ għalik itlaq il barra dakinhar hi. Mur qudis oħra, mhux inkien moħor int. Imma ħejr tagħmel hekk int u nħallu l-ħadd toħor fil-paċi. Jekk m'aħniex kapaċi. Ejjew ma niksrux l-imħabba. Ejjew min jiġi ma nagħmluhux diffiċli u issa billi ġie xi ħadd li beżmattat fil-Knisja u kien jgħidlu ma jiġi, għalaq ħalqek. U tgħid xejn, ringrazza l-Alla li dak kif kien qed wieġeb quddiem Ġesù, qed jersaq lejh, ma nikkomplikawx il-ħajja aħna tan-nies li xi drabi tant hija komplikata biżejjed fil-mixja tagħhom. Min għadu qed jibda, ma jistax jibda perfett nippretendu li ġib il-100 marks u inti xi ħadd li għadu qed jerġa' jitgħallem l-ABC tippretendi li jikteb ktieb. Ejju ma nikkomplikawx ma nagħmlux il-ħajja ta' minn qed jibda fil-mixja wara Ġesù mod diffiċli. Aħna minn qed tibda timxi niftaħar hekk wieħed saċerdot li għandu rispett kbir lejh. Hekk darba kien qalli Ħejdin meta tibda timxi wara Ġesù, tibda timxi mhux wasalt.
mux naqtaw qalb in-nies kemm tfadlilhom meta xi ħadd qed jiġi lura. Ejju nurruhom il-progress li għamlu bl-għajnuna tagħha, ninhom jifhmu l-mulej kif ħadem fihom, ninkoraġġuhom, nurruhom li qegħdin hemmhekk. Inti jekk persuna kien ħawwat 100 u issa qed ħawwat 99, m'għamilx pass wieħed. Tittoqgħod tgħid bil-fors fadallek 99, iċċelebra dak li wieħed li għamel. Inti jekk persuna kien jidajda nvażat mir-ruża fil-għaxija u issa naqqas żewġ dawiet, inkoraġġih f'dak li għamel fil-mixja li qed jagħmel, illux kemm tfadallu taqtalu qalbu iktar. Dan il-mulej kif jimxi ma jeżisti. Jiġifieri aħna mhux biss li bżonn li persuna tirrikonoxxi l-bżonn tagħha fil-ħajja tagħha, però aħna rridu nagħmluhom faċli għal dawn il-persuni fl-aħħar mill-aħħar kif tkun int f'dik is-sitwazzjoni trid kif tagħmel pass minn qed temmalek ma wiċċek il-mit pass li għadek m'għamilx, jew min jifraħ miegħek għal pass wieħed li inti għamilt. Ma jfissirx għax nifraħ miegħek għax għamilt pass wieħed, qed ngħidlek però se tagħmel birek id-99 li għadek ma bdilx. Oh, come on, come on. Xi kuntant issib min irid li anke l-Knisja titkellem nieħu kollu b'dan il-mod, issa tiġġudika tikkundanna u tgħid in-nies nieħu kollu kemm tfadilhom x'iridu jagħmlu. Come on! Xi dejja għandna bżonn nifirħu ma' min hija għadu ma wasalx imma mill-pass, niċċelebraw dak il-pass. Hija ħaġa sabiħa taħsbu l-mulej ma jiċċelebrax u ma jifraħx magħna. Xi darba noqogħdu attenti anke minn entużjażmu li għax tant iridu n-nies tajbin, iridhom kif iridhom alla, naqtawhom qalbhom. Qed inti tista' tiġri anke fil-familji tagħna anke l-ġenituri mal-ulied. Li tant trid it-tfal perfetti li isma' kif marru f'ħaġa tajba jekk ġab 96, seħbek ġab 97, ta' hija li ftit ma ġibx 100 tal-erba' marki, il-mamma mia, aħħar hekk, iċċelebra 96 jekk kamel sena m'għaddiex u għadda fl-aħħar, ifrab li għadda. Ma nafux nimxu pass-pass bejnietna bħala bnedmin, anke fil-Knisja xi drabi, jridu kull ħattop kollox hemm fuq, ma jistax ikun. Alla ma jimxiex ma nabdan il-mod. Fi aħna eżistijej nifirħu anka bil-persuni li jagħmlu b'umilta kbira liċken pass fil-ħajja tagħhom. Ġifieri fejna fin, jekk xi ħadd ma kienx imur il-Knisja u beda mar quddies u mhux jitqarben u mhux iqer, ħatqgħod ittambarlu mill-ewwel għax ma qerx u ma tqarbinx, jaqlaqlu. Għamel dak il-pass irrikonoxxi min jaf kemm kien iebes għalih li forsi reġa' lura wara tant ċirkostanzi ibsa li għadda minnhom fil-ħajja. Ejjew, eżisti jrid ikun din il-qalb għal xulxin. Ġesu jidinna minn ma tistgħu tagħmlu xejn, però anke hu minn ma jista' jagħmel xejn ma' dawn in-nies ta. Għax Ġesu mal-Knisja. Il-Knisja ma jiġi għall-mument jara qed intaxqu ili naqtakhom il-barra. Nagħmilha waħdi le, il-mulej jibqa' jaħdem fil-Knisja. Anke quddiem dawn id-djufijiet li qed insemmi. Però għandna bżonn it-tnejn li aħna. Kemm min għadu hemmhekk irid jagħmilha faċli ħadd ieħor u min irid jibda ma jibsax, ma naqtawx qalbna, il-mulej huwa magħna, ħseb wasalna l-aħħar toqgħod. Fader, fil-li wasalna l-aħħar għandi mistoqsija li tolbok tagħmilha fil-qosor, ir-risposta, x'konsegwenzi għandna li nimxu wara Ġesu? Ara, Ġesu jgħidilna jekk nibqgħu fih u jibqa' fina. Iva. Jiġifieri naħseb waħda mill-isbaħ affarijiet meta aħna nimxu wara l-mulej nkunu fih. Li hu jkun ġewwa fina u li jkollok l-alla fih kif isser, mhux li ma jkollokx problemi. Għax id-drabi għanna dil-mentalità jekk nimxu wara Ġesu, suppost qatt ma jiġri li xejn. Ġesu kien fil-missier u spiċċa fuq salib. Li inti jkollok l-alla f'ħajtek kif isser li int ma titlifx il-paċi ta' qalbek. Li jista tgħaddim minn mit-trabil minn ma nafxiex imma f'qalbek int ma titlifx il-paċi li jagħtik il-mulej. Din hija l-ikbar konsekwenza. Li nimxu warajh ma jfissirx qatt ma jiġri xejn. Imma fil-qalb tagħna jibqa' jkollna l-paċi minkejja dak li aħna nistgħu ngħaddu minnu. Amen. Ma għandek xi attivitajiet ukoll ġejjin fadil. Tolbok tina l-barka ħallina l-qumba. Nistidnu n-nies għal laqgħa tat-talb iżistiej li jmiss il-laqgħa ejjew għandi stedina mhux minn għandi għalkemm ukoll ma minn Ġesu laqbi kollox. Qed ilkom ejjew għandu. U mhux toqgħod mur għand is-saħħara u toqgħod mur ma nafx fejn u toqgħod mur tibla drogi tixrob u toħol alkohol. Ejja Ġesu u jrid jagħtik il-ferħ, il-paċi, il-mħabba, il-maħfra l-fejqan. Int minn int għamilx għamilt kienx kien il-passat tiegħek jiena rridek miegħi f'din il-laqgħa. Irridek tiġi, ġib il-ħadd ieħor miegħek. Iċċaqlaq tibżax għamel l-ewwel pass din opportunità għalik. Ħassib komunità lesta li tilqek taċċettak tlaqgħek ma' Ġesu li rid jaħfirlek, irid ikellmek u rid ifejqek. Ejjew anke ġibu l-morda magħkom fl-aħħar tal-laqgħa dejjem nitolbu għal fejqan fiżiku ma' kull marit li jkun qed hemmhekk nibqgħu hemm
unqedu dejna fuqkom kif għalna ġesu, poġġidejkom fuq il-morda da' unifiqu, unibqu nitolbu mal-morda li kun hemm u kull min għandu bżonn anke tal-personali. Narakom fil-15 ta' Mejju ikun il-ġimgħa fis-seba' u nofs ta' filgħaxija fil-Knisja ta' San Gilgor iż-Żejtun għall-minix tiqabel fis-seba' u nkun qed tinmexxi l-qudisa. Narawkom u l-mulej berek lilkom u l-familji qed tistgħukom. Fil-wat li grazzi lill-Fader Hayden ta' din l-ispjega mill-isbaħ, fil-wat ukoll intikom il-paċi, jien ukoll nistedinkom biex nintaqgħu bħal dal-lum ġimgħa tal-tant nsellmilkom. Come into your presence to sing a song to you, a song of praise and honor for all the things you helped us through. You gave a life worth living, a life in love with you, and now I just love giving.